Fil-ponta tal-Qrejten f'Marsaxlok beda xogħol fuq il-bini ta' breakwater li ilu jiġi mwiet lill-poplu Xlukkajr għal dawn l-aħħar 15-il sena. La darba jkun lest il-breakwater b'tul ta' madwar 110 metri u wissa ta' 6 metri il fuq mill-wiċċ il-baħar se jipproteġi l-qxur tal-baħar u l-inġenji tas-sajjieda fix-xhur xitwin. Dan fil-waqt li ser jagħmilha iżjed faċli għar-ristoranti u l-ħwienet max-xatt li jibqgħu għaddejjin b'ħidmithom anke meta jkun il-maltemp. Madwar il-breakwater li qed jinbena f'fond ta' madwar 3 metri u nofs se jitqiegħed ħafna ġebel kbir sabiex ikisser il-mewġ u jżommu milli jidħol b'qawwa fil-port ta' Marsaxlok. L-istruttura se tkun tixbaħ il-breakwater tal-port tal-Imġar Fgħawdex. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal li din hija prova oħra ta' kemm dan il-Gvern mhux biss iwiegħed iżda jwettaq. Saħaq li dan il-Gvern mhux biss qed itejjeb l-infrastruttura tat-toroq iżda wkoll qed jinvesti fl-infrastruttura marittima. Għana proġetti wettquhom, il-proġetti ma ħalluhomx biss pjanijiet, rapporti imma lill-komunità ta' Marsaxlok ser ikun qed nagħtuha dan il-breakwater f'ta' Qrejten illi ser ikun ifisser il-ken għal min jaħdem fl-industrija tas-sajt għal min għandu l-bastimenti, trawlers u inġenji oħrajn għan nies illi għandhom in-negozju tagħhom f'dawn l-akwati. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej, Aron Farrugia, qal li dan il-proġett qed isir b'investiment ta' 4 miljun euro mill-Fond Marittimu tas-Sajd Ewropew. Qal li minn barra dan il-proġett għaddej xogħol ta' slipways ġodda f'Marsaxlok u Fixlendi. Dan fil-waqt li Fixlendi se tinbena wkoll faċilità ta' landing zone fejn is-sajjieda jistgħu jħottu l-ħut. Fil-port tal-Imġar Fgħawdex ukoll għaddej xogħol ta' tħaffir u bini ta' pontuni ġodda permezz ta' fondi Ewropej. Ċapparti l-infrastruttura b'saħħitha li qed nagħtu lis-sajjieda, tintuhom ukoll benefiċċju ta' skemi diversi li bħalissa pereżempju hemm skema miftuħa s-sajjieda fejn jistgħu sa massimu ta' 70,000 euro ta' fondi Ewropej biex jiddiversifikaw ix-xogħol tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Clint Camilleri qal li dan il-proġett huwa importanti ħafna sabiex jitħarsu l-impjiegi u x-xogħol tas-sajjieda f'Marsaxlok. Is-Sindku ta' Marsaxlok Stephen Grek stqar li Xlukkajri kienu ilhom is-snin jistennew dan il-breakwater li se jkennen il-bastimenti tas-sajjieda u anke l-pitch tal-water polo. Ilhom wieħed jiġu madwar 15-il sena. Inna nistennew ħafna. Ħajkun ta' benefiċċju għas-sajjiedu. Illa għaliex meta jkun xlokk hawnhekk jitkisser ħafna. Meta jkun xlokk il-ġewwa jkisserhom ħafna l-għaniġ. Il-breakwater mistenni jkun lest sal-bidu tas-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.